Il-Partit Nazzjonalista wassal l-appell ċar tiegħu biex il-Gvern isib l-aħjar soluzzjonijiet fl-interess ta' ulidna u bl-ogħla rispett lejn l-edukaturi. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem għall-edukazzjoni Clyde Puli flimkien mal-kandidati għall-elezzjoni ġenerali Clifford Zara Fenek u Julie Zara li huma wkoll edukaturi. Clyde Puli saħaq li l-azzjoni vendikattiva tal-Gvern mandat ta' inibizzjoni fil-ġurnata li fetħu l-iskejjel għall-istudenti miexejn għajr intimidazzjoni u sarima maħal l-edukaturi tali dawn kixfu l-ineffiċjenza fin-nuqqas ta' viżjoni fit-tul mill-Gvern għar-ritorn tal-istudenti fil-iskejjel meta madwar 150 klassi tal-primarja tħallew mingħajr għalliem. Dan jikxef il-mod kif il-Gvern ma jagħtix valur lill-edukazzjoni ta' wliedna għaliex kif tista' toffri l-aqwa kwalità edukattiva meta l-għalliema speċjalizzati bħal dawk tal-litterizmu u għal studenti neqsin mismieħ minflok qed jiġu assenjati klassi tal-primarja jumejn qabel ma l-istudenti jitlu lura l-iskola. Din is-soluzzjoni tista' tinstabbes bid-dialogu u mhux bis-sarima tal-mandati u l-ħabi tal-informazzjoni. Dak biss ikun fl-aħjar interess ta' uliedna. L-istrateġija tagħna biex uliedna jirnexxu l-koll trid tkun mibnija fuq edukaturi ta' kwalità, edukaturi rispettati, edukaturi illi huma entużjażmati. U dan kollu li qed naraw illum żgur ma jilħaqx dawn l-anijiet. Clifford Zara Fenek qal li azzjoni demoralizzanti għall-edukaturi li jiġu affaċċjati b'mandat ta' inibizzjoni mingħajr ma jikkunsidra d-dinjità tal-edukatur u meta l-juni qed issalvagwardja l-interessi tal-professjoni. Dawn l-azzjonijiet vendikattivi tal-Gvern mhumiex se jsolvu dawn il-problemi u jiġdu l-mod kif il-Gvern qed jitfa' taħt it-tapit ir-realtà tan-nuqqas tal-għalliema. Nappella lill-Gvern sabiex finalment jaraf li għandu problema. Il-problema hija illi fl-aħħar mill-aħħar dawk l-istess individwi illi qegħdin jaħdmu fil-qasam edukattiv mhumiex qegħdin jingħataw ir-rispett u d-dinjità li jixirqilhom. Jekk il-Gvern mhuwiex se jirrikonoxxi din il-problema, mhuwiex se jaraf illi hemm lok fejn għandu jtejjeb mela għalhekk hemmhekk ma jistax jiġi emnut. Min-naħa tagħha Julie Zara fakret fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista għall-edukazzjoni fosthom bidla radikali fil-pagi tal-edukaturi biex bil-fatti jħossuhom aktar stmati, tablets u laptops għall-istudenti kollha tas-sekondarja kif ukoll skejjel aktar moderni mamra wkoll bl-arja kkundizzjonata. Bħala Partit Nazzjonalista aħna rridu nkunu l-bidla wkoll fis-settur edukattiv. Aħna bħala Partit Nazzjonalista wkoll diġà wedna numru ta' proposti fejn anke mod speċjali fl-edukazzjoni aħna mhux se nħallu u rridu ntejbu il-kwalità tal-istudenti tagħna, tat-tfal tagħna u anki tal-edukaturi tagħna. Meta aħna qed nitkellmu fuq edukaturi mhux qed insemmu biss l-għalliema iżda wkoll għandek il-learning support educators, l-assistant heads, il-heads professjonisti oħra li għandhom x'jaqsmu fl-edukazzjoni tagħna. Kien għalhekk li temmet tgħid li dan il-falliment u tort tal-mod li bih il-Gvern kien irredikola l-10 punti li propona l-Partit Nazzjonalista xahar ilu biex jiġu indirizzati serjament is-sitwazzjonijiet fl-iskejjel.